2002 كده ديد دار في 2002 و دان عمل هايفن بي التيني ويهت و دات سيو تيها كين يسمو فيكتور و تالي عمل لهم البيشير اللي تلاوين فوق التيني يسم تاوني فيكتور عرا ينسو بوز جي يسمني بيتر فيكتور عليك jiena nifferma PVC, meta mbagħad bdejt ninduna li qed isejjaħ li plastik. Ma tantx hux bit nidi, imma pajt biha ma nistax nagħmel mod. Pajt tal-plastik jiġifieri. Pajt tal-plastik. Ma somma, għazet imsemmi, bisem, ma kuntent bieħ, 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 San Pietro, taf xaġa fuq u jo? San Pietro, issa la simu ma uċċek. Nispera li iftakarni, ma ta' kun emmek, aħna najlu jien tal-familja, joħodni bidejja. Għodni da' xieħsib. U paddeju. Kju kien saqsik, għandek xkulur inti? Tħalli xkulur, ma ta' minn fejtaddi. Kostem kulur li... ħajti, tir-revolvja, id-dur mal-kuluri. Però jekk tajli l-kulur tiegħi, kulur tiegħi huwa bil-fors oranġo skur. Ngħidlek għaliex. Oranġo skur. U skur. Meta tara dawk il-sunsets intensi fej tajt imma kif jista' jinħoloq dat tip ta' kulur. Dak huwa l-kulur tiegħi. Għaliex huwa kulur li avvanza. Il-kuluri taf li huma maqsumin. Nofshom javvanzaw u nofshom jirtiraw. Per eżempju, l-aħmar huwa l-iżjed kulur li avvanza. U l-blu, l-blu l-inqas wieħed. Però mbagħad meta tibda tħallata dik li għedula l-color chart, joħorġu ħafna kuluri sussidjarji illi l-ħajja hija mimlija bihom. Tinsiex aħna jiena l-professjoni tiegħi hija fil-gardening, allura l-kulur huwa importanti għax anke meta tiġi biex tħawwel, titgħod attent li ma tħawwix ċertu kuluri ma' kuluri oħra li ma' ħallet il-kuluri bħal palartist li qed ħallet il-kuluri futtila tiegħu. Ħajti dejjem, però jekk jinsampinġi xi ħaġa, jekk għandi l-kuluri qudiem mill-ewwel min sa naqbad l-oranġi. Jiġifieri timmissjom tal-lin jgħid. Nimmissjom ħafna, nimmissjom ħafna. Għax il-kulur pjuttost dak il-kulur. Għax il-kulur fil-kontroversja il-għala nimmissjom, imma fuq il-kulur. Ja, fuq il-kulur nimmissjom zgur, dak il-kulur pjuttost biċin tijak. X'inhiex illi servew ta' ispirazzjoni fil-ħajja tijak li tajtara dak il-raġel u dak il-mara lili għal-mitni jekk. Ħanajdlek ħaġa. Jekk jeżistu għax nafx għadhom xi żistu għan-nies. Mingħajr ma tkun kburi fil-ħajja, nies bħalna li jkunu għamlu suċċess fil-ħajja. Is-suċċess ma jkunux għamlu huma, jkunu għamluh bis-saħħa ta' ċertu nies li jarfu fil-ħajja li inti tista' toffri xi ħaġa iżjed minn ħadd ieħor. U dawn huma n-nies illi f'ħajtek ma tistax tinsihom għax jekk tinsihom qed tagħmel disprezz kbir għal min kien li xprun biex inti issir xi ħaġa. U tibda minn kmieni fil-ħajja, l-ewwel bliedma li niftakar jien li ma bdiet li xejn għal ħajti kienet Sister Rose fej kont imur tal-kindergarten li bagħtet għall-mamma tiegħi qalt ilha ruħi dana għalmu sena għax dat tifel injorant. Bu. Minn hemm dak kienet il-launching tiegħi. Però mbagħad meta tħart fil-primarji u kelli erba' tiċċers tajbin, meta wasalt fil-kwarta dak is-sena li tagħmel l-entrance għall-ICOM, kelli il-Mr. Cilja. Dana bniedem kien teacher first class, għaraf li jena kelli xnaf, u jena mus suppost tagħmel l-eżami, għaliex kelli 9 snin u 4 xhur. U suppost kellek? U suppost kellek dak iż-żmien 11 jew 12. U jena għamiltu l-eżami u kienu jitlu ftit biex titħol l-ICOM, ma kienx xi ħaġa ismu. U għaddejt. Jiġifieri ta' 9 snin u 4 xhur għalhekk dejjem li żgħar. Kull fejn mur dejjem li żgħar. Illum serċi. Imma s-soltu dejjem li żgħar kull fejn mur. Meta bdejt l-ewwel ġurnata fil-klassi jien il-ICOM, poġġa wieħed ħdejja u jiena dirt għandna isni baby għedha, għatlu rajt għatlu minn inti, għalli jiena Efi Borċ, għalli jiena la' First Division mal-Ħamrun ta' U dak kien, jiġifieri famuż diġà, kbir kellu 14-il sena. Għax 14 kon stajt tagħmel l-eżami, sewa. U mbagħad eventually mar il-Kanada jaf insomma u għamel ħajtu hemmhekk il-Kanada x'kien nulku bniedem li qatt inqabad jieħu bribe u tefaħ xi xahar ħabs u kien tant kien ħadha bikbira u mar il-Kanada, però għamel suċċess kbir il-Kanada. Jiġifieri jiena ta' 9 snin u 4 xhur tħalt il-ICOM. U mbagħad tibda ssib minn sa jgħinek u minn sa jgħinek. Però kif għad kien erba' tiċċers tajbin kellna tnejħ jiena wkoll ta' jiġifieri. Pereżempju jien ma nitkellimx fluent bil-Franċiż għaliex għamel 3 snin kif nidħol fil-klassi s-suraġus jien għalli inti barra.
Għax konti ndaħħaqhom, jien kont nagħmel affarijiet li ndaħħaqhom. Jien barra. Però mbagħad l-aħħar sena tal-Franċiż kien hemm Mr. Bonello u kien għallimni ħafna Franċiż. Kien ma nafx jekk kien xi ġimgħa miegħek, imma he was a very, very good teacher, Mr. Bonello. U dawn huma n-nies u mbagħad tajt pereżempju tagħmel pass ieħor, tiltaqa' ma' bniedem ieħor li jkun għerek, għenek u jaf. Ġin-nies li jkunu raw xi ħaġa fik li forsi inti stessa dik mhux qed tara. Meta jiena mort l-Ingilterra biex immur nistudja. Li ma kont naf xejn la fuq l-ebda pjanta, il-bniedem l-imbuttani kien il-Maġġur Castillo, Victor Castillo, li kien jemmen fija ħafna u konna ħbib immens u kien direttur tal-agrikoltura dak iż-żmien. Għamilt dal-interview, kelli ruxmata ċertifikati jien u għażlu lili. Sejjer l-Ingilterra kelli nfittex fid-dizzjonarji x'in il-kelma horticulture, ma konx naf x'inhi. Però mbagħad iltaqa' ma' nies, pereżempju Mr. Harvey, il-kulleġġ fejn mort, illi da għalija kien qisu missieri. Sirt il-President tal-Union hemmhekk għax jiena mbagħad nidħol f'kollox xogħlin kollu. U bdiltu l-kulleġġ, tajtu ħajja ġdida, jiġifieri u norganizzaw u danses u teatru, x'ma m'inniex f'dal-kulleġġ. L-istess ħaġa meta mort imbagħad il-kulleġġ tal-Amerika. Dr. Brown. Dejjem ikun hemm bniedem. Fażijiet kruċjali fil-ħajja tiegħek pjuttost. Sibt il xi ħadd li. Jekk ma ssibx dak il-bniedem. U di tagħmilha inti? Tamila inti ħaddieħor li tara. Ma nixtieqx li noqgħod indoqtru bitti però. Inti tant kienet importanti għalik li mbagħad. Tant kienet importanti għalija dik hija s-sistema li jiena għamilta ma' ħafna nies. Sa ftit ġimgħa ilu, le ġimgħa ilu kien ċemplet li waħda qatt li isma' x'għandi ta' tifel kellna tifel problematiku u hekk u jiena l-carer tal-ħajja. Qatt li u dana kif xtajni l-rigal tal-ktib tiegħek li ktibt fuq il-ġonna. Isum bidel, dana beda jaqra da ktib. U jien għatti t-istel ta' għamija u t-ramela, u ta' għatmija u għamitlu dedika fuq l-ktib. Mbagħad jien meta rajt li dana veru qiegħed interessar u mort id-dar, bat naħseb bat 20 ktib fuq il-gardening u bat tomlu, da' tellajtu s-sema. Jiena naf li jekk dal-bniedem issa se jagħmel pass tajjeb f'ħajtu, jien kellix naqsam fiha. U bħal dik nista' ngħidlek. Il-politika nista' ngħidlek. Ma tħajjarx tidħol fil-politika. Ifhem, il-politika jiena kieku naħseb imwieled tal-politika. Però ġifieri qed tgħidha inti x'inha kif qed tara. U kien hemm mentor minn tiegħi kien qal li inti titterassa tagħmel, qal li għad inti suppost qiegħed fil-politika. Però jiġri li il-karriera u l-familja mbagħad issa tieħdok fit-triq. Illi ma tistax toħroġ minna, jiena ma kienx triq faċli biex għamilt karriera fil-landscaping, ta' jiena kelli noħolqu jien il-landscaping. U kellek. U kelli jien meta dħalt fil-business. Setbacks kif jgħid l-Ingliż. Is-setbacks kienu kbar, l-ikbar setback kienet li meta jiena l-ħaqt l-ogħla quċċata tal-karriera tiegħi mal-gvern, kelli xi ngħid mad-direzzjoni ta' dak iż-żmien, minn xalfejn nitlu fid-dettall tan-niżmien kienu, u fuq saħna tal-moment bad biċċa karta u lill-Ministru għatlu I resign. U fermaj ta' bieta. Daqshekk. Jifieri kont sa nkun l-ewwel technical director fl-agrikoltura f'Malta. Kont sa nagħmel il-history bil-promotion tiegħi u d-DMO. Ma tidirx daqshekk bniedem illi tieħu deċiżjonijek, inti tidher li tixtarra l-ewwel deċiżjoni. Dal-bniedem prova jġani nagħmel affarijiet li huma kontra l-prinċipju morali tiegħi u jiena għaddina żgur mhux sa nagħmilha. U daqal jew tifferma. Jon kella jien ma nifferma lekx il-promotion, qed tiġiba l-promotion, samta fit-tnejnek u għamilt I resign. Meta mort id-dar jiena u għat l-missieri li tlaqt minn mal-gvern. Dana attaf qalbu kien sajti, jaħi daga kien civil servant eżemplari u għalih li taħdem mal-gvern kienet il-quċċata tal-ħajja. U bdejt fil-business, kif bdejt fil-business, bdejt nagħmel sħab ma' dak sħab ma' lieħor, fallewni tliet minn nies f'sentej. Sentej. Fallewk finanzjarjament. Finanzjarjament, u għed minnom ħarab, kena biznis tajjeb fil-bidu, meta ftaħna il-Green Finger, kważi bi kwarta miljon lira li sparixxew daw. Sparixxew. U tliet daqqiet, jiġifieri tliet daqqiet ta' ngħidlek Josef meta tispiċċa għandek il-familja, però nerġa' nqum jien. Jiena bħal Rocky. Bħal Phoenix. Bħal Rocky. Nerġa' nqum. Isma' tħobb l-oranġo daqshekk, Big Beans tħobbhom. Meta kont żgħira, illum le. Illum le. Illum le. Il-kulur. Le, apparti minn hekk, għaliex kwistjoni ta' dieta. Ekku, li tajt. Fil-kondizzjoni għax imbagħad jek nibda ngħidlek minn xi għaddet minnha ħata saħħa. Jiena aħna ngħidlek Pete, jiġifieri jew ma nafx iftar l-ħin. Sar il-ħin? Diġà sar il-ħin.
ħadd pjaċir li għamilna kważi nofsija nitkellmu mingħajr ma tħanna fuq id-dinja ta' siġarju l-pjanti li normalment u perswas li kieku għamilna mhux nofsi oħra. Imma sigħat oħra konna neqgħu ma mmissux xorta magħha għax tant hemm. Ħafna, ħafna u nittama' li anke jien ikolli l-opportunità nerġa' nisimgħu u nerġa' nistiddu. Mhux problema. Peter, grazie ħafna li kont magħna. Ringrazzjak tal-istedina. Pija tal-lejla tajba lilek, grazzi wkoll lilkom li segwejtuna u nittama' li deġa' tkunu magħna. Għada, miegħu nhar fil-fatt.